Matul il-jum tas-Sibt saret il-votazzjoni tal-elezzjoni għal ħatra tal-membri ordinarji tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. 13 il-kontestant ħadu sehem f'din l-elezzjoni, b'kull kontestant ikollu persuna li proponietu u persuna oħra li ssekondat in-nomina. Il-membri tal-Eżekuttiv li ġew eletti huma Giusa Kassar, Monika Farrugia, Franza Ġus, Krista Karwana, Mario Azzoppardi, Nettu Farrugia, Sean Meli, Emanuel Rocco, Mario Farrugia Borċ, Catherine Fenek, Carlo Mifsud u Jurgen Zammit. Il-votazzjoni saret fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun u ġiet fit-tmiema fit-3 ta' wara nofsinhar. Fl-istess waqt, il-votazzjoni f'Għawdex li saret fiċ-Ċentru Laburista fir-Rabat bdiet fl-10:30 ta' filgħodu u għalqet fin-nofsija. Għal ħabta ta' 11:10, il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat flimkien ma' membri tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista tefgħu il-vot tagħhom. L-att tal-voti beda hekk kif intemmet il-votazzjoni fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista.